Għal darb'oħra l-Aġenzija ta' Kreditu Internazzjonali DBRS Morningstar ikkonfermat ir-rating ta' Malta bħala A-high bi prospetti stabbli. B'dan huwa l-aħjar rating li qatt ingħata pajjiżna minn din l-aġenzija. L-esperti internazzjonali u li ma jħarsu lejn wiċċ ħadd sostnu li l-ekonomija Maltija se tibqa' tikber b'mod b'saħħtu. Dan minħabba li pajjiżna għandu numru ta' setturi li ser tajjeb fihom bħat-turiżmu, is-servizzi professjonali u dawk finanzjari. Il-konsum privat huwa b'saħħtu ħafna minħabba li żdiedu il-pagi, speċjalment fis-settur pubbliku. L-andament ekonomiku f'pajjiżna qed jispikka meta mqabbel ma' sitwazzjoni politika internazzjonali inċerta li qed tiżviluppa madwarna. Tant li skont l-esperti internazzjonali ingħad li tkabbir ekonomiku f'pajjiżna mistenni jibqa' b'saħħtu ferm aktar mill-pajjiżi fiż-żona euro. Dwar l-impatt tat-tariffi li se jimponi il-Gvern Amerikan ta' Donald Trump fuq prodotti Ewropej, inkluż dawk li oriġinaw minn pajjiżna, ir-rapport tad-DBRS jgħid li l-impatt mistenni ikun ftit fuq Malta meta mqabbel ma' pajjiżi Ewropej oħra u dan minħabba l-ekonomija lokali hija bbażata fuq servizzi. Filwaqt li rimarka fuq id-deċiżjoni tal-Gvern li jkompli jżomm il-prezzijiet ta' enerġija u l-fuel stabbli, l-esperti jemmnu li d-deficit se jkompli jitnaqqas dan minbarra li kkummentaw li l-piż tad-dejn nazzjonali jikkompara tajjeb ferm meta mqabbel mal-pajjiżi Ewropej. Ir-rapport jinnota wkoll kemm il-banek lokali huma finanzjarjament sodi kif ukoll isemmi titjib fil-bilanċ ta' pagamenti internazzjonali ta' pajjiżna. Fl-aħħar net l-esperti din l-Aġenzija Internazzjonali jgħidu li huma jemmnu l-Prim Ministru Robert Abela jiggarantixxi kontinwità fejn jidħol titjib fl-istituzzjonijiet ta' pajjiżna u l-governanza. Dwar din l-aħbar reaġixxa il-Prim Ministru Robert Abela fuq il-midja soċjali u għannota li minkejja l-Oppożizzjoni tipprova trowwaħ il-biża' dwar iż-żieda fit-tariffi Amerikani, skont id-DBRS Malta se jkollha l-inqas impatt u pajjiżna se jibqa' ferm aktar b'saħħtu meta mqabbel ma' pajjiżi l-Unjoni Ewropea. Il-Prim Ministru Robert Abela innota li l-miżuri li żiedu il-pagi u t-tax cut żiedu il-konsum privat u tkabbir ekonomiku.